L-avukati ta' Kiċ Kembri talbu r-rekuża tal-Maġistrat Camilleri Busuttil li kellha l-inkarigu tisma' l-akkużi ġodda kontrih minħabba leaks fl-investigazzjoni dwar il-qtil ta' Defni Caruana Galizja. Il-ħamis l-avukati tal-ex Chief of Staff ta' Joseph Muscat qalu li il-Maġistrat Camilleri Busuttil m'għandix tippresjedi dan il-każ għax qabel kienet involuta fi prosekuzzjoni relatata. Il-Maġistrat minnaħa tagħha konfermati li kienet parti mill-prosekuzzjoni f'diversi każi u qalet li kienet ukoll iffirmat xi ordnijiet ta' sekwestru partikolarment fil-każ tal-Aħwa De Giorgio. Is-seduta għal xi ħin kienet sospiża u wara li sospendit ismih il-Maġistrat laqet it-talba tad-difiża u astieniet milli tisma' l-każ. Bekk issa irid jiġi appuntat maġistrat ieħor. Kiċ Kembri reġa' spiċċa l-qorti l-ħamis filgħodu fejn kellu jiffaċċja akkużi ta' ġurament fals u li kiser l-att dwar is-sigreti uffiċjali. Dan kollu wara investigazzjoni li kienet ilha għaddejja 5 snin u li nfetħet wara li Jorgen Fenek spiċċa akkużat b'kompliċità fil-qtil tal-ġurnalista Defni Caruana Galizja f'Ottubru tal-2017 fejn qed tiġi sostnut li x'Kembri ta' lil Fenek informazzjoni dwar l-investigazzjoni, partikolarment fil-jum li fih Fenek kien se jipprova jaħrab mill-Marina ta' Porto Maso.